Nilqawkom għal podda oħra temi kbar mażżar miġjuba lilkom minn Ġemma. Matul din il-podata li qed issir ukoll bil-kollaborazzjoni tal-Fondazzjoni Satar fi ħdan il-Malta Union of Teachers qed nitkellmu dwar temi marbuta mal-finanzi mill-angolu ta' tfal u anke bis-sem ta' esperti fis-suġġett. It-tema wkoll li għażilna likom illum hija ippjanar fejn se nkun nitkellmu primarjament dwar kif nixtru bil-qalbu u naħsbu qabel nixtru. U bi pjaċir illum miegħi għandi 4 studenti mill-iskola ta' De La Salle College Senior li huma studenti ta' 7 sena. U fuq naħa tal-lemin tiegħi għandi lil David Spiteri. Kif inti David? Tajjeb. Eċċitat xejn? Hija, għandi gost li ġejtaw. Ġili ħadsem xi podata oħra? Le, diġi li għamilta qed tippritka tal-mediet fuq ir-radju. Fuq ir-radju. Proset, xi radju tal-komunità nassumi? Iva. Tajjeb ħafna. Għandna wkoll lil Matteo xek. Iwa. Matteo Spiteri. Iwa. Inti ma tiġix fu David? Le. Le. Alright. Xi tgħidilna? Kif inti? Jien tajjeb vera ħadd gost li ġejtaw għax isservini bħal esperjenza. Jien inħobb ħafna l-ajruplani u ġieli jisni tkellimt fuqhom fil-pubbliku. Okay, ġieli kellek forsi xi intervista fuq ir-radju jew televizjoni? Le, imma jisu nitkellem dwar l-ajruplani. Alright. U meta tgħid titkellem fuq l-ajruplani, fuq xiex titkellem meta tgħid fuq l-ajruplani? Dwar it-tipi tagħhom, dwar partijiet tagħhom u kif jaħdmu. Alright. Proset. Mela jien qed nassumi li inti taf il-qudiem forsi taħdem xi xogħol relatat ukoll mal-ajruplani. Iwa, nixtieq insir pilota. Pilota. Tajjeb ħafna, għandna bżonn ħafna piloti. Proset. Inħata x-xelluk tiegħi għandna hawnhekk is-sur Gabriel Xkembri u xek. Tajjeb. Kif inti Gabriel? All right, eċċitat li ġejtaw ukoll. Jiena podcast qatt m'għamilt, allura di l-ewwel waħda nħossni naqa' hekk nibża ma Sens tajjeb hekk. Eżatt. Nistijek naqa'. U kultant sakemm tibda l-ewwel darba x'imbagħad taħtoġbok l-esperjenza u terġa' mbagħad tiġi. Eżatt. Għandek inti forsi ma nafx xi delizzi partikolari? Inħobb il-karozzi u l-ikber nixtieq insir għaw l-insuq l-F1. Tajjeb. U l-aħħar mistieden li għandna magħna għandna lil Rowan Abela. Insellmulek Rowan. Alright, so. Kif inti? Alright. Lest biex niddiskutu jew? Iva, ta. Ġilli kont hekk ħadsem xi diskussjoni? Mhux diskussjoni, ma ġilli kont f'xi għaddin. F'xi reklami? Ġilli f'xi reklami u ġilli kont fuq il-television ukoll. Mela għandna persuna u hekk popolari magħna. U xi reklami ħadsem fihom? Għax il-mami tkanta so marrit magħha fuq il-park. Alright, proset, esperjenza wkoll. Tajjeb ħafna. Ringrazzja wkoll l-sur Matthew Toma li qed jakkumpanja l-istudenti li llum jinsabu magħna mill-iskola ta' De La Salle tal-Birgu, De La Salle College Senior School. Jien jisimni Gabriel Xkembri u għandi 11 sena. Jien jisimni Matteo Spiteri u ġej minn De La Salle College. Jisimni David Spiteri u ġejt mill-iskola ta' De La Salle biex nitkellem dwar it-tema tal-flus. Jien nisimni Rowan Abela, għandi 12 sena u ġej mill-kolleġġ ta' De La Salle. Is-suġġetti favoriti tiegħi l-iskola huma l-matematika, x-xjenza u l-istorja. Inħobb ħafna l-matematika u għandi 11 sena. Is-suġġett favorit tiegħi fl-iskola huwa l-matematika. Is-suġġetti favoriti tiegħi huma l-matematika u l-istorja. U fil-ħin liberu tiegħi inħobb naqra u nibni xi modelli tal-ajruplani. Fil-ħin liberu tiegħi nħobb nagħmel xi sport. Bħala ħin liberu nħobb nilgħab il-futbol. Nibni xi modelli ta' ajruplani u naqra xi ktieb. Xtaqt niġi tal-podcast għax hija esperjenza ġdida lija u naħseb nieħu gost. Jiena xtaqt niġi hawnhekk għax podcast qatt ma bil-ġo ħajti. Xtaqt niġi f'dil podcast għax isservini ta' esperjenza ftit nider qudiem in-nies. Jinteressani das-suġġett peress li nista' niġi bżonnu fil-ħajja tiegħi l-qudiem. U nitilqu bid-diskussjoni, u nibda bik, David.
Kieku għajdwek, lajt 50 euro. Immaġina li lajt 50 euro. U għalulek li tista tixtri li trid daw l-50 euro. X'inhu ma dawk l-ewwel affarijiet li inti tixtri? Jien kieku infaddalhom biex nużhom aktar fil-futur u kieku kelli nonfoqhom issa nonfoqhom fuq xi passatemp li għandi, pereżempju il-modelli tal-ajruplani jew nixtri xi ktieb sabiħ. Inti semmejt kelma importanti, tfaddalhom. X'tifhem meta ngħidu tfaddil? X'tifhem bih tfaddil inti? Pereżempju, meta taqla xi ħaġa tal-flus minflok tmur tonfoqha mal-ewwel tammira f'xi bank account pereżempju tajtara din ħanuża meta niġi biex nixtri karozza fil-futur mbagħad. U għaliex taħseb allura hawn min isibha diffiċli biex ifaddal? Għax forsi jkunu jridu kollox mal-ewwel forsi. Alright, ġifinti sa kettihom parir biex kemm jista' jkun dejjem warbu xi ħaġa. Aħali, jekk jistgħu jgħaddu mingħajra jfaddlu għal affarijiet li jiġu fil-futur. Okay. Matteo, ġilli tixtri xi ħaġa tużal ftit żmien u mbagħad tispiċċa twarraba. Iwa, ġilli nixtri xi ħaġa li nispiċċa nwarraba x'jisni ma li nkun fil-ħanut jisek tara sabiħa jekk tkun trida, imma mbagħad tinduna li jisek m'għandix użu li ħaddum tuża ħafna żmien. Alright, u hija xi ħaġa però li tiġrilek ta' spiss jew mhux daqstant? Le mhux daqstant għax ħafna mill-affarijiet nibqa' nużhom għax jogħġbuni. Okay. Gabriel, minnaħa tiegħek, ġili ġrilek li tixtri xi ħaġa ikollok qisu fissazzjoni biex tixtriha mbagħad tispiċċa twarraba. Speċjalment tal-Lego għax jiena nħobb ħafna l-Lego. U eżempju nixtri Lego Technic li jkunu kbar hekk. Mbagħad niġi għal moment biex nibniha u nibda naqta' qalbi hekk għax hija kbira u hekk u hekk. U għaliex taħseb li ħafna nies jiġrilhom hekk lhom il-ġurnata li jisom jispiċċaw jixtru xi ħaġa u mbagħad iwarbuha. Dan iż-żmien hawn ħafna social media hekk, allura jaraw xi ħaġa online u jkunu jridu jixtruha. Jitlawlhom xi ħaġa ħarajja hekk u jkunu jridu jixtru lilha. Interessanti tas-social media naħseb il-qatt kif jgħidu l-musmar fuq rasu għax x'taħseb fuq Rowendi tas-social media? Jien naħseb li għandu raġun Gabriel għax tabaħħa fuq is-social media. Iġvinti tħossa tinfluwenzak is-social media fid-deċiżjoni tiegħek fejn jidħol xiri? Ejja da. Alright. Però bliema mod tinfluwenzak? Għax jew tabaħħa fuq ad fuq xi reklam jitlalek fuq il-YouTube. Tajt disa biħat ma biex tixtija u ma tkunx kif rajta fuq il-reklam. Din ukoll naħseb ta' min wieħed jirrifletti fuqha. Jiġifieri kultanti sa qed tgħid ir-reklami tkun naqa' attent minnhom għax jafu arqu bik u x'hekk. Iva. U ġieli ġratlek li jisu reklam jurik ħaġa u ngannak ngħidu hekk. Iva da, ġieli ġrat li. Bħal xiex? Konna sa nixtu tablet u meta xtajnieħ kien imkisser. Il-nami. Istra. U mbagħad x'għamiltu? Provajna nġibu l-flus lura ma ġibnihomx lura l-flus. Alright. Istrina. Ovvjament hemm ukoll rimedji x'wieħed jista' jagħmel dak il-każ bħall-uffiċċju tal-konsumatur pereżempju, però tajjeb l-qajjim ta' di għax huma każijiet reali li jiġru. David, min-naħa tiegħek, meta tmur tixtri inti, kapaċi tieqaf u taħseb qabel tixtri jew jekk toġbok xi ħaġa mal-ewwel qabatt iċċumbajta u xtrajta? Pereżempju, ħaġa tajba li nagħmel biex ma jiġrilix hekk u nagħmel xi lista pereżempju, jekk ngħid pereżempju ħammur xi supermarket nagħmel lista tal-affarijiet li għandi bżonn u ngħid ara nixtri dawn, mhux se noqgħod inġib affarijiet żejda, dik tgħinni biex ma nonfoqx flus żejda wkoll. Okay. U tħobb qabel il-prezzijiet pereżempju? Pereżempju, ġieli ngħid ara l-istess biċċa hops minant dan tiswa 1 euro, minant ieħor tiswa 75 cents pereżempju. Jiġri nagħmel ukoll per weight ukoll il-prezz fuq termi ta' ikel, pereżempju. Minħa tiegħek, Matteo, jiena kont qed tiġrili ħafna meta tkun żgħir, kont naqbad u nixtri l-affarijiet. U mbagħad wara ftit żmien kont ngħid ħassrak u xtrajta mit-tali ħanut, kont noħodha ħafna irħass. Taħseb li inti meta jkollok xi ħaġa li vera tixtieqha, kapaċi tgħidha nistenna però, forsi issa jkun hemm is-sejl. Jew forsi minn dak il-ħanut
jekk nixtri minn hemmhekk tkun irħas. Kapaċi tistenna qabel tixtri speċi tieqaf tgħid imma mhux il-mument għadu forsi. Iva, kapaċi nistenna, kultant jisni jekk inkun irrid xi ħaġa u nara tikka żejrolja, pereżempju, mur nfittex fuq xi websites ta' xi ħwienet biex nara kemmi għax ġieli ġrat li pereżempju xtrajt xi ħaġa kif qal David u mbagħad tkun miexi u tara ħanut u jibih l-istess ħaġa irħas u tkun aħjar. Ekku, illum għandna wkoll illum ġifieri diversi snin, però l-fakultà l-ċans nixtru online minn pajjiżi barranin. U kif qed tgħid inti ċertu prezzijiet ovvjament se ssibhom jista' jkun aħjar aktar mod raġunevoli. Tajjeb, x'jista' jiġri però jekk nixtru minnu fih mingħajr ma nieqfu naħsbu? Gabriel. Li tixtri xi ħaġa mbagħad ma tqawwisek taqbad tixtrihek mingħajr ma taħseb. Qabel titosserva l-ħaġa jisek l-ewwel tara li orrajt u magħha tara li jekk tista' ġib il-garanzija. X'tifhem bija garanzija? Proset li semmejtu garanzija. Eżempju, ejja ngħidu, tixtri laptop u xahar ieħor jibda jkun hemm problemi. Allora jissu terġa' teħdu lura l-ħanut u jippruvaw jirranġaħulek b'xejn. Alright. Iġvinti jisu l-garanzija li l-ek s-serraħlek rasek. Eżatt. Xejt għandi xi ħaġa li jena qed tisa tkoprini għal ċertu żmien jekk kolli sara. Rowan, minn ħatijak, x'taħseb jistgħu jkunu għanejdu l-effetti negattivi jekk aħna ma neqfux qabel nixtru, però naqbdu nixtru bla doċċ. Mhux biss tista' tixtri issib prezzijiet aħjar minn ħwienet oħra. Ukoll tista' tmur fuq il-websites u tara li issa ħareġ xi ħaġa oħra minn floka u taħseb għandna qabel ukoll tara x'hemm mhux modelli hemm oħrajn u kemm għandek flus ukoll għax ma tistax tixtri kollox issa. Però jgħidu għandek il-flus u hemm xi ħaġa li vera vera tixtieqha. U inti mal-ewwel ħanut li mort din xi ħaġa sibta. Taħseb li inti tkun kapaċi tgħid għaniqaf nistenna għax minkejja li vera toġobni dil ħaġa, però aħjar nikkumpara l-prezz ma' ħwienet oħra. Iva jien nisna għalik. Ma meta nkun mal-kuġin ma nistax jagħmilha u nġiel ngħidlu biex jagħmilha. Ġifi l-kuġin taħseb huwa aktar jisu impulsiv aktar se jaqbad jieħu deċiżjoni f'dak il-każ. Iva. Ovvjament huwa karattru. Ġifieri jien naħseb meta kont se jkun bħal-kuġin nammetti li naqbad nixtri mal-ewwel. Min ħatakom jekk kunu fl-istess sitwazzjoni. Taħseb li kapaċi tagħmlu taħsbu li kapaċi tagħmlu bħal Rowan li hemm xi ħaġa li ver tixtiequ, hemm dak il-ħanut partikolari sibta minn għandu, però huwa l-ewwel ħanut li żort. Taħseb li qed tixtriha jew tgħid aħjar mur ħwienet oħra għal nikkumparana għall-prezz. Naħseb l-aħjar li f'dak il-każ ma nixtirihiex. Ħalli minn ħanut ieħor forsi nsib prezz aħjar u anke l-kwalità aħjar u garanzija wkoll. U meta tgħid kwalità, x'tifhem bil-kelma kwalità? X'użajt kelma tqila hekk. Per-eżempju, mhux li per-eżempju jekk ħan nixtri modell ta' xi ħaġa ta' ajruplan per-eżempju, nara li ma jkunx nara jikniser malaj per-eżempju, nara li jkun wieħed sew. Fimt anke bil-materjal li jkun magħmul. Okay. Matteo, x'tista' tistaqsi lilek innifsek qabel tixtri xi ħaġa? Qabel nixtri xi ħaġa nistaqsi li nnifsi jekk fil-futur mhux ħajkolli bżonnu jekk mhux xi ħaġa li vera għandi bżonn jew li nixtieq, jekk mhijax fi kwalità tajba wkoll u skont kemm jiswax jista' jkun tal-oġġett li hu jista' jkun jiswa ħafna iktar milli suppost ikun jiswa. Inti l-ħbieb ħallu influenza fuqek? Fuq deċiżjonijiet li tieħu fejn jidħol xiri, pereżempju? Mhux ħafna ma tantx nitkellmu fuq ix-xiri u hekk fuq tixtri bil-għaqal u x-xiri. Però minn ma trid jekk tara pereżempju ħabib tiegħek li bes pereżempju flok ta' ditta. U flok li inti xtaqt, dejjem xtaqt, però taf li huwa daqsxejn għoli. X'sa tkun ir-reazzjoni tiegħek f'dak ix-xenarju? Joġobni ħafna joġobni nkun nixtieq u ma naħseb ma nasalx li nixtrih imbagħad xorta x'isu nara jekk m'għandix bżonnu u mbagħad nara minn hemm jekk dan. Okay.
Gabriele, kif taħseb illum il-ġurnata nistgħu nqabblu il-prezzijiet qabel nixtru xi ħaġa biex nikkumparaw sew? L-ewwel tista' tmur ġo ħanut hekk. Tara l-prezz u tara jekk għandek xi budget biżżejjed ġo l-but. Mbagħad tista' tmur online ukoll. All right. Iġvien inti se tħobb tikkumpara ħafna billi tuża siti elettroniċi, pereżempju, Eżatt, tara x'hemm fis-suq barrani. Ovvjament jekk imbagħad l-affarijiet li tixtri minn barra it-taxxa tkun għolja tagħhom tidħol iżomma konsiderazzjoni wkoll. Ġifier biex ma tmurx għar dak il-każ, imma naqbel miegħek. Minħat tiegħek, Rowan, il-prezzijiet inti kif tqabbilhom l-aktar biex tul aħjar ngħidu hekk skont? Jien qabbilhom il-prezzijiet kif qal Gabriel bil-sit elettroniċi, bil-sajts. Ma wkoll immur ġo xi ħwienet ħalli naqabbel prezzijiet f'Malta u anke barra minn Malta. Okay. David, semmejn diġà il-garanzija, l-kwalità, però x'inhuma l-affarijiet li għandek tara u tagħtihom importanza fil-prodott li tixtri qabel ma tixtrih apart il-prezz? Per eżempju, jkun jista' jasal malajr, per eżempju, jekk ikun ġej minn barra, dak ħaġa li tkun importanti ħafna. Il-shipping kemm sejdun, per eżempju, għax jekk xi ħaġa li għandek bżonna malajr, per eżempju, xi banner għal xi ħaġa għal xi parti, per eżempju, li se tagħmel, jkollok bżonna malajr dik. Ma jekk xi ħaġa oħra bħal xi karozza bħal xi mudell, dik tista' tara li tasal tik aktar bil-mod. U trid tara wkoll jkun hemm xi hidden fees ukoll li forsi ma jitellax mal-ewwel. Proset, din importanti, hidden fees. Meta ngħidu hidden fees għal min qatt forsi ma sema biha, xi tfisser hidden fees? Per eżempju, jekk ġej minn pajjiż barrani jkun hemm pereżempju xi taxxa jew kost ta' shipping ukoll. Forsi anka għal delivery jkun hemm xi ħaġa. Jista' jtellalek ukoll il-prezz għall-aktar modell bażiku u mbagħad jekk inti f'moħħok ikollok xi modell tikka aktar avvanzat jkun ħafna aktar expensive, per eżempju. Okay. Matteo, meta jkollok il-flus u tkun sa tonfoq ngħidu hekk tuża l-flus, kif tista' tkun ċert li ma tonfoqx aktar milli jmissek? L-ewwel tara jekk kemm għandek flus u jisa tagħmel budget kemm għandek bżonn. U mbagħad jisek bħalma għal David tagħmel lista ħalli jisek inti mhux tispiċċa tixtri l-affarijiet li m'għandekx bżonn u li kellek bżonn tħallihom barra. Aw min jgħidlek pereżempju dejjem aħseb għal dak iż-żmien li jaf tkun daqsxejn diffiċli. Dejjem aħseb fir-rainy days. Allura dejjem jisek twarrab xi ħaġa tal-flus. Taħseb li inti kapaċi tagħmilha din? Iwax, imbagħad jien jisni għaddejt minn xi esperjenzi fejn kolli bżonn f'ħinijiet partikolari kolli bżonn xi affarijiet u ma nsibhomx hemm. Allura jisni nwarrab xi ħaġa ħalli meta jekk jinqala xi ħaġa dejjem ikolli jisni backup minn fejn nieħu l-flus. Gabriel, x'taħseb fuq għadil nwarbu l-flus għal jisna għal meta jkun hemm daqsxejn maltemp fil-ħajja tagħna daqsxejn. Rainy days, ngħidu hekk. Naqażin u li twarrab il-flus meta inti ma jkollokx biżżejjed ġo l-budget kif qalu. Inti l-ewwel jekk għandek oġbok ħafna xi ħaġa tfaddal għalih u kollok sodisfazzjoni? Sodisfazzjoni hekk tagħha li meta tixtriha. Okay. Iġifieri inti minn dak it-tip ta' persuna li jekk għandek pereżempju ngħidu għandek 50 euro, daw l-50 euro oġbitek xi ħaġa. Wara li kumparajt u ċċekkejt il-prezzijiet minn ħwienet differenti, l-għaxtaqta tixtriha. Iġifieri mhux se toqgħod isek twarrab you save money għal meta forsi jafin għala xi ħaġa. Le, ma mbagħad hekk mhux se warbu l-oġġett jekk vera rridu hekk imbagħad jekk vera joġobni nixtrih. Tixtrih. Taqbel miegħu Rowan fuq din? Jien ma tantx naqbel hekk għax jiena nħobb infaddal għal xi darba meta jkolli bżonn nixtri karozza. Jew meta jkollna nixtri xi ħaġa l qudiem. All right.
Ġvinti jisek minkejja li għandek 11 years, 11 sena? 12. Xorta taħseb għal-qoddim, ġvet taħseb għal-qoddim għalli eventualment anka jkollok il-karozza. Iva, naħseb għal-qoddim għalli meta nasab dak il-punt ma jkollix noqgħod insaqsi l-nies għal-flus. Alright. David, x'taħseb fuq li qed jgħid Wendy? Jien naħseb li sewwa jagħmel li jaħseb fil-futur biex imbagħad ma jkollux pereżempju jieħu xi loan għax dik tista' tiqpa tħallasha sew. Iżda tajjeb li tilħaq bilanċ li mhux dejjem tfaddal tajt tara mhux se nixtri xejn u dejjem infaddal. Pereżempju, jekk xi ħaġa tkun tista' tgħaddi mingħajra tajb pereżempju mhux se nixtriha, imma mbagħad tajt pereżempju darba f'6 xhur nixtri xi ħaġa biex nilħaq bilanċ. Alright. Taqbel miegħu? Iwax, jisu mux dejjem l-istess ħaġa trid tagħmel, jisu fil-ħajja rrid ikollok bilanċ għax jekk dejjem tfaddal tajjeb imma imbagħad jisek tejja milli jisu dejjem tfaddal u dejjem għal dak li jkollok bżonn fil-futuru bħalissa jisu ma tieħux dak li tkun trid. Gabriel, x'tip ta' sodisfazzjon tħoss? X'tip ta' gratifikazzjoni tħoss? Meta inti faddalt il-flus u xtrajt xi ħaġa li vera tant tixtieq. Inti semmejt il-kelma sodisfazzjon. Però x'tip ta' sodisfazzjon tħoss fik? Jiddependi l-oġġett, għax eżempju jekk jiena nħobb il-Lego kifet l-ewwel u tibnija dil-ħaġa tista' toqgħod tilabbiha u tħallik mill-internet hekk il-ħin kollu għaddej. Ġifieri hija xi ħaġa li wkoll kif qed tgħid inti sa tgħinek titbiet minn ċertu addictions tal-internet. Alright. Però ejja ngħidu oġġett xtrajtu u ħassejt ċertu sodisfazzjoni. Jekk kien hemm oġġett mbagħad mill-banda l-oħra li ma kellekx il-finanzi, il-flus biex tixtrih. Kif se jħossok? Inħossni naqażin ukoll għax jekk inti ma jkollokx il-budget biex tixtrih u taħli l-flus, taħli naqgħu jekk jqoli iktar mill-budget tiegħek. Però ovvjament dak il-każ inti qed tipprova ssib naħseb alternattiva. Eżatt. Issib xi ħaġa forsi bi prezz irħas xorta jolqot il-gossi tiegħek. X'taħseb fuqha Wendy? Jien naħseb Gabriela, jekk nistna nagħmlu għax mhux dejjem tista' tixtri iktar ħaġa li toġbok, pereżempju, jekk kif qed jgħid il-Lego ma tistax dejjem tixtri iktar waħda expensive. Mhux dejjem toqgħod naqa' bilanċ fejn hemm line fejn tibda. Illum qed nitkellmu ftit ukoll fuq dak li jgħidulu smart shopping. Smart shoppers ftit għanajdu hekk kliem, tirreferi għal nies li jaħsbu sew qabel jixtru xi ħaġa. Kif kellkom tagħtu parir allura intom, u nibdew bik David, parir li tagħti forsi lil tfal oħra biex ikunu smart shoppers. X'inhu mal-pariri li tihom? L-ewwel nid biex jqablu l-prezzijiet ta' xi ħaġa qabel ma jixtruha. Jaraw għandhom x'bżonna wkoll u jekk jistgħu x'jgħaddu mingħajra. U jaraw pereżempju x'kwalità affarijiet li semmejna qabel. Però hemm xi affarijiet oħra li forsi żżid ma' dawn biex jgħinuk inti tkun smart shopper? Naħseb dak kollu. Dawk l-aktar. Okej. Minħadd tiegħek Matteo. Jien ngħidlhom biex joqogħdu attenti għar-riklami għax hemm ċertu riklami li juru ħaġa oħra, ġifieri ma jkunx dak l-oġġettu li jidhru fl-istampi tar-riklami. Iva? Jien naqbel ukoll imma ħaġa li ma semmux. Jekk dil ħaġa tiġi bil-garanzija, eżempju jkollok sena garanzija, huma jippruvaw jisirquk u jgħidulek tieni 100 euro nżidlek sena oħra. F'liema sens, ġifieri tieni 100 euro nżidlek. Eżempju jekk is-sena garanzija huma biżejjed għalik inti taħseb jippruvawk iġennuk hekk għall-garanzija iktar. U jippruvaw jisirquk bil-flus iktar. Però kietuk il-garanzija tkun itwal minn sena, inti jaqbillek bħala konsumatur, mhux hekk? Le, ma jekk ituk garanzija naqra, bad xi drabi tkun naqra iktar worth it tixtriha. Fimtek. Ġvinti qed tgħid jgħidulek pereżempju flok sena antik 6 xhur garanzija u l-prezz pereżempju naqtaħulek bin-nofs. Qed nifhmek sew? Rowan, fuq din tal-garanzija, ejja ngħidu oġġett jiswa 200 euro.
u għandu sena garanzija fuqu. U jiġi is-sit tal-ħanut jgħidlek Rowan, dal-oġġett flok għantulek 200 euro, għantulek 100 euro, però garanzija fuqu mhux santik. Xorta tixtrih taħseb? Nejki kolla ma nishtiqx għax jekk jinkisser għajkoll nħallas għal-ieħor. Mbagħad ħajkoll fuq 200 oħra jew 100 oħra biex xinkisir li l-ieħor. U jekk l-istess oġġett flok 200 euro jgħidlek għantulek 50 euro, però garanzija m'għandikx. Xorta lek jekk għax m'għandek il-garanzija. Ġvinti dejjem titixxi bil-garanzija, idealment. Idealment hija. Alright. Minna ħatakom, David, l-istess mistoqsija jekk għandek oġġett, jekk se joffru lek oġġett li jiswa 200 euro u sit il-ħanut jgħidlek għantulek 50 euro, però is-sentej garanzija fuq mhux santijilek. Taħseb tixtrih jew le? Jien kieku xorta mura l-option li inħallas aktar għal garanzija. Għalli jekk pereżempju jiġilu xi ħaġa, għax pereżempju washing machine, anke jekk tagħmel minna ħatijak xi żball żgħir malajr tista' tieqaf taħdem pereżempju. Ġifieri jien naħseb li aħjar tħallas ftit aktar u pereżempju jagħtik aktar garanzija tal-ħanut. Għax isseraħ rasek hekk inti. Matteo minn ħatijak. Kieku jien nara skont x'valur għandu l-oġġett jekk ikun jiswa ftit, naħseb nixtrih mingħajr garanzija, ma mhux ħadkun xi ħaġa għolja u nixtriha mingħajr garanzija, x'inkella jekk jiġrila xi ħaġa tispiċċa biex tħallas tiġik ħafna iktar għolja. Okay. Minħa l-oħra, Gabriel, illum għandna ovvjament ħafna kompetizzjoni. Għandek il-prodott barrani u l-prodott lokali. Issa ġiel il-prodott lokali jaf ikun ftit aktar ola mill-prodott barrani. F'dak il-każ inti taħseb li tmur għall-prodott barrani u għall-prodott lokali? Nipprefer mmur għall-prodott lokali għax inti jekk tmur ta' barra isek mhux se taraħ l-oġġett ma tafx il-kwalità tiegħu jekk hux imkisser jew le. Allura jekk tixtri lokali taraħ li hu sew hekk u aħjar milli tonfoq iktar għaw flus imma tarmihom. Alright. Ġvinti dejjem temmen il-prodott lokali huwa dejjem aħjar mill-prodott barrani. Eżatt, hija. Alright. Min ħatijak Rowan fuq din tal-prodott barrani u l-prodott lokali. Jien naqbel ma' Gabriel li l-prodott aħjar taraħ qabel tixtieħ għax kif qalu jista' jkun kollu xi ħaġa. Naħseb jekk kien. Okay. David u Matteo, din li qed jgħidu sħabna hawnhekk naqbel magħhom jien, però fil-verità kultant aħna mmorru għal prodott barrani u mhux għal prodott lokali. Għax nar forsi ma tkun taf il-prezz forsi jkun aktar orħos. Jekk kun f'supermarket pereżempju, għand tal-frott. Tgħid il-prodott forsi barrani jgħid orħos pereżempju allura mmur għal prodott barrani. Però taħsbu li għandna aktar forsi nissapportjaw anke lill-lokal dak li produċi forsi il-bidwi lokali, il-prodott lokali, x'taħsbu fuq għadi? Tajjeb li tkun tista' taraħ l-oġġett ukoll. Pereżempju jekk ħadd tixtri xi friġ ġdida tara l-kxaxin kemm jinfetħu faċilment ukoll hekk jisek u taraħ b'mod fiżikalment mhux bl-istampi biss. Iżda pereżempju jekk hu xi kavera l-mobile fimt it cannot go to wrong, ġifieri tkun tista' tixtrih minn barra jekk ikun aktar cheap. Okay. Minħatijak, Matteo? Kif semmejt inti bħal ħaxix u hekk. Tajjeb tixtrihom lokali għax ikollhom iktar sustanzi li jiġu minn barra jkollhom iktar jippreservawhom u hekk, ġifieri lokali jkun iktar healthy. Okay. U qed nissapportja wkoll ovvjament il-lokal. Tajjeb, proset, vera ħadd pjaċir nitkellem magħkom, kemm intom bravi. Grazzi ħafna li kontu magħna, għandna wkoll rigal għalikom li huwa wkoll ktieb sponsorjat mill-Fondazzjoni Satar. Il-ktieb jismu Leġendi mill-Eġittu tal-Qedem miktub mill-awtur Victor Pulis. U għandkom ktieb kull wieħed. Grazzi. Grazzi lilkom. Grazzi. Grazzi. Mekmela kellna 4 studenti mill-iskola ta' De La Salle, studenti ta' 7 sena. Sa nieqfu issa għas-sigla u wara se tingħaqad magħna wkoll l-esperta Gabriella Azzoppardi l-awtir
li hija Financial Capability Educator kif ukoll edukatriċi li tgħallem ukoll fil-livell postsekondarju l-accounts u l-marketing. Lura fil-podata Temi Kbar mażżar miġjub lilkom minn Ġemma. U issa naqdet magħna Gabriella Azzopardi Lawtier. Sellimlek. Nsellimlek Kevin. Grazzi wkoll tinsab magħna Gabriella. Grazzi lilkom. Forsi xi spunti li tixtieq tqajjem minn dak li smajt waqt id-diskussjoni. Tajjeb, mela jiena kont wara l-kwinti qed nismakom u kont qiegħda nara x'qegħdin tajjeb, tgħidu tajjeb u ħażin. Overall tkellmtu tajjeb ħafna u ta' dan proset, però kien hemm sentenza waħda li kolli ngħid li dejqitni. Xi ħadd qal li l-budget qiegħed biex taħlih. Il-budget qiegħed biex tużah, tajjeb, tużah u tużah sew. U Kevin minkom saqsikom imma allura dik li twarrab u kollha intkom biltu li kemm importanti li warbu xi ħaġa. Issa, ma ħarġitx kelma kruċjali ħafna. Dak li warbu jgħidulu għal fond ta' emerġenza. Kevin kienet jirreferi għal dik anzi semmilkom il-kelma preparing for a rainy day. Dak il-fond ta' emerġenza iġemma min iġemma l-ewwel ħaġa nanġemma għalih u l-karozza u l-aeroplan u għall-Lego u xejn minn dan. L-ewwel li aħna speċjalment meta nibdew naħdmu tajjeb, dejjem għandna nibdew ikollna dak il-fond ta' emerġenza. Biex jekk jiġrina xi ħaġa, meta tikbru ma tistgħux idduru għall parents tagħkom, iżda tridu tkunu indipendenti u dduru għall finanzi tagħkom minn nifuskom. Mal-ewwel inġemmaw għal fond ta' emerġenza. Ħareġ ukoll spunt ieħor importanti ħafna, actually bdejtu biha u kienet l-aspett ta' social media. Issa jiena bħalma introduċieni Kevin, jiena apparti nagħlem l-accountancy, nagħlem ukoll il-marketing. Ara min-naħa tiegħi żgur qatt u qatt ma jien ħanid il-advertising huwa xi ħaġa biex tqarraq xejn mhu hekk. Però intkom mela l-advertising real and truly qiegħed biex jedukana, biex jinformana. Il-problema issa kan ħarsu li minnaħa tal-konsumatura li finalment aħna kollha konsumaturi li jiġri huwa kif qed nieħdu l-messaġġ. Se jekk aħna l-messaġġ jipperswadina daqshekk illi ninsew kollox u l-fond ta' emerġenza u li nġemma wara affarijiet aktar importanti, naqbdu morru nixtruha, hemmhekk inti qed tuża l-advert mod ħażin, dik id-differenza. Bażikament għamilna referenza wkoll għal smart shopping. Forsi spjega wkoll ftit dan it-terminu. Ħadd perċieru wkoll meta saqsejthom imma allura biex inti tkun smart shopper x'għandek tagħmel. U ħareġ il-prezz. Ta' żgur il-prezz huwa importanti. U mbagħad f'xejn ħarġet il-garanzija u xi ħadd ħareġ ukoll bil-kelma imma għandi nħares lejn il-kwalità. U d-delivery wkoll ħarġet bħala punt. Jiena ngħidilkom illi kultant l-aktar irħis jaf joħroġ bħala l-iktar wieħed għoli. Mela meta jiena qiegħed nixtri, iva bla dubju prezz hija xi ħaġa li nħarsu lejha. Però rridu nħarsu lejn fatturi bħala fatturi kollha flimkien. Mela kwalità hija importantissima. Se jekk jiena ħanixxi xi ħaġa għal party illi ħanużawha darba u daqshekk ħanarmu kollox, mela ovvjament mhijiex il-kwalità li hija iktar ta' priorità, imma jekk ħanixxi xi ħaġa bħal laptop, jekk jiena ħanixxi b'xi desk pereżempju għal kamra biex nagħmel homework fuqha. Mela importanti li jiena ngħid din mhux xi ħaġa għallum biss, iżda xi ħaġa li ħatibqa' għandi iktar in the long term, mela l-kwalità tiġi importanti ħafna. Għandi dejjem minħares lej kemm hu reliable mingħand min qed nixxi. Mela jekk jiena fhim minnhom qedtu pereżempju huwa sar imkisser, mela jien meta qed nasel mingħand min ħanixtri, nkun ċerta li jekk ħammur b'xi problema dan ħajjittekel jaħili u jista' jsolvili u xek. Semmina wkoll l-importanza li wieħed qabel jixtri xi ħaġa jieqaf u jaħseb. Kemm taħseb hija importanti wkoll din? Importanti ħafna. Anke l-kbar. Bla dubju, kultant anki aħna naqgħu fin-nasba. Mela meta inti tajt ftit momenti biex inti tixtri,
qed terġa' tanalizza u terġa' tgħid imma jiena dan vera għandi bżonnu, dan jiena għada ħanerġa' nużah pitada nkun insejtu, dik hija l-mument, dik hija r-raġuni kollha fejn nieqfu u naħsbu. Jiena fid-diskussjoni tagħkom ukoll ħareġ punt illi mela aħna kif jekk għandi dawn il-flus, kif għandi nqassamhom. Sa forsi ħankun ftit teknika u naf li għadkom żgħar, però huwa messaġġ importanti li dan nagħtuh anke tfal tal-età tagħkom. Din ngħidula the 50-30-20 rule. Ma nispjegahilkom fi kliem sempliċi u figuri sempliċi. Jekk għandek 100 euro, tajjeb, 50% li tiġi 50 euro, importanti li aħna dejjem nallokawhom għal bżonnijiet tagħna, bżonnijiet bħal ikel, bħal xorb, fejn x'għandna x'nilbsu. 30% li huma 30 euro f'dan il-każ għandna dejjem inpoġġuhom fuq il-wants. Il-wants tagħna huma l-kapriċċi, l-affarijiet li jagħmluna kuntenti. Però dejjem hemm dawk it-20%. Dik it-20% dejjem għandhom imorru biex inġemmawhom. Issa wkoll kif ħanġemma jiena? Għandi l-ewwel ikolli l-fond ta' emerġenza. X'ingħaqqad dak tista' tibda tħares lej iġġemma għal medium term u ovvjament iktar qudiem nibdew naħsbu biex inġemmgħu għal long term. Ġifier qisna nikkategorizzaw kif aħna inġemmgħu. Però li ġemma huwa importanti, sa jaftaj gisma, jien dejjem irid nimxi 50-30-20, le, din hija indikazzjoni, però indikazzjoni li tintuża ħafna u vera servi. Forsi biex nagħlqu biha anke semmejnija fil-podata preċedenti. L-aspettattivi, naf li din forsi nisimgħu ħafna, però isa importanti tħol fil-moħħ tal-istudent biex dak li jkun jimxi ovvjament bil-kejl tiegħu. Jekk ma niflaħx karozza ta' 5,000 euro, imura karozza ta' 1,000 euro, per eżempju. Ħadd pjaċir ukoll anke fil-podcast li għadda, dawk istudenti bdew iġibu xi eżempju ta' xilla, bubu u affarijiet bħal daw. Dawn ngħidulhom craze products illi daqqa waħda fażi tara l-kulħadd bihom imbagħad xejn, ma tara xejn. U inti li ġrilek huwa li hija naturali ħafna tara l-ħabib tiegħek, il-ħabiba tiegħek u tarahom li għandhom. U inti bla ma trid tibda tixtieqhom. Li tixtieq hija xi ħaġa naturali u m'hemm xejn ħażin, imma l-problema ma jfissirx kull ħaġa li tixtieq ħadd tmur tiġri tixtriha. Għalhekk tittieqaf u taħseb jekk inti vera għandek bżonn dan il-prodott. Grazzi ħafna, grazzi hemmhekk lil Gabriella għat-sopparti l-awtier li kif għadna hija Financial Capability Educator kif ukoll hija edukatriċi tal-marketing u l-accounts fil-livell post-sekondarju. Hawnhekk qed tirrappreżenta ovvjament il-ġemma. Il-ġemma ovvjament. Grazzi mill-ġdid l-istudenti mill-iskola ta' De La Salle u proset mill-ġdid kontu magħna. Infakrukom li din il-podata temi kbar mażżar qed tiġi miġjubra lilkom minn ġemma kollaborazzjoni wkoll ma' Fondazzjoni Satar fih dan il-Malta Union of Teachers. Grazzi li kontu magħna u narawkom għal podat oħra bħallum xar. Tisliet.